a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' San Carlo Borromeo, illi twieled fl-1538 il-Lombardija l-Italja, bad ġurnat saċerdot, gradwa fil-liġi ċivili u kanonika, mbagħad it-tiju tiegħu li kien papa għamlu kardinal u aktar il-qudiem fl-1564 sar isqof ta' Milan. Baqa' magħruf għall-ħidma tiegħu pastorali f'Milan. Fil-fatt għamel ħafna żjajjar pastorali, sinodi dioċeżani, kif ukoll ħadem biex jimplementa l-Konċilju ta' Trentu hemmhekk fid-dioċesi, waqaf seminarji u anki skejjel u formazzjoni tal-kleru. Fl-1576 meta faqet il-pest hemmhekk kienu stess li dar bin-nies hemmhekk biex jgħinhom in-nies milquta mill-pesta. Miet fl-1584 aħna nagħmlu t-tifkira ta' dan il-qaddis illi tant ħadem pastoralment fil-Knisja nitolbu l-mulej għal dawk kollha li huma b'xi mod impenjati fil-ħidma ta' evanġelizzazzjoni fil-Knisja biex jagħmlu dan b'dedikazzjoni, b'ġenerożità u b'impenn kbir. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixra din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drobietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Ħares mulej fil-poplu tiegħek dak l-ispirtu li bih imlejt il-isqof San Carlo Borromeo, ħalli l-Knisja tiegħek tiġġedded bla għeda u tkun xbija ta' Kristu biex tista' turih id-dinja. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lil Filippin. Ħuti, jekk hemm fikom xi faraġġ fi Kristu, jekk hemm xi kelma ta' ħlewwa fl-imħabba, jekk hemm xi xirka fl-ispirtu, jekk hemm xi ħniena u modrija, kunu fema waħda u imlewni bil-ferħ. Ħajkolkom l-istess imħabba u ruħ waħda u ħsieb wieħed. Tamlu xejn pika ta' partit, anqas għal ftaħir fieraħ, imma kunu umli u kull wieħed minnkom iqis lil ieħor aħjar minnu. Ħadd minnkom m'għandu jfittex li jaqbillu, imma li jaqbel lil ħadd ieħor. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Mulej, ħares li ruħi fis-sliem. Flimkien? Mulej, ħares li ruħi fis-sliem. Mulej,
ma tkabritx qalbi, anqas ma ntrefaw għajnejja, jien ma ġrejtx wara ħwejjeġ kbar jew wara ħwejjeġ ogħla minni flimkien, mulej ħares li ruħi fis-sliem. Imma żammejt ruħi fis-skiet u l-mistrieħ, bħal tarbija f'ħoġor omma, bħal tarbija miftuma, hekk hi ruħi ġewwa fija. Flimkien, mulej ħares li ruħi fis-sliem. It-tama Iżrael fil-mulej minn issa u għal dejjem. Flimkien, mulej ħares li ruħi fis-sliem. Jekk iżommu fil-kelma tiegħi tkunu tassew dixxipli tiegħi, jgħid il-mulej, u tarfu il-verità. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-kap tal-Fariżej li kien stiednu, meta tagħti ikla jew pranzu tistedinx lil ħbiebek, jew il-ħutek, jew il-qrabatek u anqas ġirinonja, għax għandhom nejn imbagħad jistidnu lilek huma u hekk iroddulek il-pjaċir li tkun għamiltilhom. Għall-kuntrarju, meta tagħmel ikla stieden lill-foqra, il-matubin, it-sopopolomja u ħini int, għax dawn m'għandhomx minn fejn iroddulek pjaċir bi pjaċir, imma iroddulek Alla meta l-ġusti huma għall-ħajja. Il-kelma tal-mulej. Tifir lilek Kristu. Iroddulek il-pjaċir li tkun għamiltilhom. Dan huwa il-kliem li jgħid Ġesu lil kap tal-Fariżej kif smajna fl-Evanġelju skont San Luqa llum, u f'dan il-kliem hemm il-qofol tal-messaġġ li qed jagħtina llum Ġesu fl-Evanġelju hawnhekk kien qed jitkellem miegħu fuq il-min għandu jistieden għall-ikel. U qed jgħidlu biex meta jagħmel sedina għall-ikel jistieden il-min ma jistax iroddlu il-pjaċir bi pjaċir. Mhux qed jgħid Ġesu hawnhekk illi aħna m'għandniex nistiednu kemm għall-ikel, kemm għall-okkażjonijiet sbieħ lil ħbieb tagħna, lil ħutna, l-qrabatna jew lil ġirien. Ġesu stess kien imur anki għal ħbiebu għax jistidnuh. Iftakru pereżempju imur għand il-familja tal-Lażaru, Marta, Marija, Betanja. Hawn Ġesu mhux qed jitkellem fuq l-istedini tal-ikel imma l-aktar fuq ir-relazzjonijiet. Qed jgħid xi ħaġa importanti ħafna fuq kif għandna nittrattaw lil xulxin. U hawn Ġesu qed jgħid biex dak li nagħmlu tajjeb qed jgħid, ma nagħmluhx biskop illi xi ħadd jagħtina xi ħaġa lura għal dak li nkunu għamilna. Ma nagħmlux il-ġid biex nirċievu xi ħaġa ta' ġid aħna, ma nagħmlux it-tajjeb biex nirċievu xi ħaġa tajba aħna, ma naħdmux b'din il-kondizzjoni għax dik qed jgħid Ġesu mhix l-imħabba li għandha tispirana tmexxina kif għallimna hu. Jekk jiena li nagħmlu biskop illi xi ħadd ieħor se jroddli għal ġid li nagħmel. Ġesu qed jgħid immorru lil hinn minn dan u allura ma nfittxux illi dak li nagħmluh biex iroddulna pjaċir bi pjaċir. U stess tana l-isbaħ talima bil-ħajja tiegħu
u bil-klim tiegħu dwar dan. Il għaliex Ġesu dejjem narawh iħobb jgħin jagħmel il-ġid lil min ma jistax irodlu lura meta għamel il-mirakli, meta għamel il-fejqan ta' tant nies, mhux biskop li dawn jagħtuh lura xi ħaġa. Dik l-imħabba li urina Ġesu, l-imħabba mingħajr kundizzjoni li mbagħad kellha l-milja tagħha propju meta l-Ġesu kien fuq is-salib, hemmhekk narawh iħobb sal-aħħar u jħobb mingħajr kundizzjoni. U dan huwa il-messaġġ li qed jagħti lilna llum, messaġġ tant importanti għal ħajja tagħna. Li aħna nfittxu li nagħmlu l-ġid u li nieħdu pjaċir nagħmlu l-ġid u li nifirħu li qed nagħmlu l-ġid fih innifsu. Mhux nagħmlu l-ġid u nieħdu pjaċir biss jew nkunu ferħanin biss jekk xi ħadd jurina rikonoxxenza, ma fl-istess ġid li nagħmlu hemmhekk inkunu ferħanin li qed nagħmlu l-ġid. U dak jagħtina tant paċi fil-qalb tagħna, tant serħan fil-qalb tagħna. U Ġesu qed jgħid ukoll xi ħaġa oħra importanti f'dan l-Evanġelju meta jsemmi il-foqra, il-nies vulnerabbli u qed jgħid kemm importanti li ngħinu lil dawn. Qed jiftħilna moħħna u qalbna għal nies li kultant nistgħu nħalluhom emarġinati fil-ġenb. Ma Ġesu qed jgħid ftakar f'dawn. Dawn għejnhom. U dak hu l-messaġġ ukoll li qed jagħti lilna mhux biss li fil-ġid li nagħmlu ma nippretendux xi ħaġa lura, imma li ngħinu anke lil dawk li huma l-aktar fil-bżonn. Il-foqra, nies vulnerabbli, dawk li jeħtieġu l-għajnuna tagħna llum. Hija ħaġa sabiħa ħafna li l-Knisja fil-Knisja mad-dinja kollha għandna tant stejjer sbieħ, esperjenzi sbieħ ta' dan li qed jgħid Ġesu hawnhekk. Ma anke jekk inħarsu lejn Knisja f'Malta, kemm reliġjużi, saċerdoti, lajċi, kemm nies dedikati biex jagħmlu propju dan li għal Ġesu. Jiġifieri jistiednu lin-nies, jilqgħu lin-nies li jiġu biex jagħtuhom x'jieklu. Nies foqra li m'għandhom x'jieklu. Mhux biss imorru huma għand familji biex jgħinu lil dawk li huma fil-bżonn. Din hija xi ħaġa verament sabiħa tal-Knisja f'Malta. U għandna aħna nirrealizzaw kemm din turina il-kliem ta' Ġesu fil-prattika. U mhux biss fejn jidħol l-ikel, għax għandna għajnuna minn diversi propju fejn jidħol l-ikel, kif semma Ġesu hawn. Imma wkoll f'tant ħtiġijiet oħra. Meta aħna nieqfu ma' minnu fqir, ma' minnu vulnerabbli, ma' minnu fil-bżonn u nagħmlu dan bimħabba mingħajr kundizzjoni qed ngħixu dil-kelma ta' Ġesu. U hemm inkunu tassew, ikonna tassew biex inkunu ferħanin f'qalbna il għaliex qed ngħixu l-imħabba li għallimna u li urina Ġesu. Jew nitolbu llum il-mulej, ispirati minn din il-kelma tiegħu, nitolbuh li aħna nagħmlu l-ġid bimħabba mingħajr kundizzjoni u nfittxu li nieqfu wkoll speċjalment ma' dawk li huma vulnerabbli jew emarġinati, dawk li l-aktar jeħtieġu l-għajnuna tagħna llum. U issa tal-bit tagħna lill-Alla nagħmlu dan b'fiduċja kbira li dejjem jagħtina dak li huwa taġid għalina. Kumulej mal-Knisja tiegħek Ina biex tkompli ix-xanda l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex tiegħek ma' dawk kollha li llum qegħdin jgħinu
li dawk li huma fil-bżonn biex jagħmlu din il-ħidma b'imħabba mingħajr kundizzjoni. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fit-tifkira ta' San Carlo Borromeo nitolbuk mulej għar-rajja kollha tal-Knisja tiegħek biex ikollhom l-istess spiritu ta' ħeġġa, ta' ġenerożità, ta' entużjażmu li kellu San Carlo Borromeo fil-qadi tal-Ministeru tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda kollha fit-tjaq tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li għedin għal-kura barra minn Malta dak li qed jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-paċi fid-dinja, għal-paċi f'tant pajjiżi fejn mill-konflitti u l-ġlied għandha kollha li huma vittmi tal-mibeda tad-disprezz li l-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex tagħtina xita fejjieda u f'waqta illi tagħmel il-ġid. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U niftakru wkoll f'dak kollha li huma mill-quta minħabba diżastri wkoll bħalma kien f'Spanja għal-nies, għal-vittmi, għal-familji tagħhom u għaddaw kollha li qed joffru l-għajnuna biex il-mulej jgħinhom f'din il-ħidma tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex int mulej tilqaħħom fi ħdanek ta' il-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U li Alla tagħna l-qattan li qed nagħmulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta li għedna fuq l-artal tiegħek fit-tifkira ta' San Carlo Borromeo kif inti igglorifikajtu għal ħeġġa tiegħu bħala raj tal-merħla tiegħek u għal kobor tal-virtujiet tiegħu hekk ukoll bil-qawwa tas-sagrifiċċju li se nofrulek għamel li jkollna kotra ta' frott mill-emil tajjeb tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajli l-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ li Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Carlo Borromeo, int tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħha fil-erf bit-tal-li xandar u tilqa' talb li għamillek għal ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli l-qaddisin kollha ntennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smewwiet. Imbierek min ġejx fis-sem il-mulej. Osanna fil-ogħla tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raj ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu l-koll minn dan
għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostli, ma' San Karlu Borromeo l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jiena talilek Alla mis-sili tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw li għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-slim u l-għaqda li intrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu mulej il-misteri qaddisa li bihom tqarbilna jimlew ir-ruħna b'dik il-qawwa li bija San Karlu Borromeo wera ruħu bħala Ministru fidil kollu mħeġġeġ bl-imħabba. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Naslu fit-tmiem il-quddiesa mmexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Qabel intemmu din ix-xandira, infakkarkom li kull min jixtieq jgħin l-Arċidjoċesi ta' Malta biex tkompli tagħti s-sapport tagħha lil persuni u l-familji fil-bżonn jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Minn żmien il-Covid ngħidla fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontiera ta' 4 jew 5 min nies volontiera mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontiera li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platta ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontiera dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Offru dan il-rożarju illum għal-mejtin tagħna, raba, ħbieb, nies li nafu li nixtiequ niftakru fihom speċjalment f'dan ix-xahar ta' Novembru biex il-mulejja tihom il-mistrieħ ta' dejjem. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna
għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twieled għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna, dak it-twieled għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-wieħ kollha u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slima dik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek,
tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern, u ġenerer wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta tina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missiena li inti fis-smawiet tqaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerer wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missiena li inti fis-smawiet tqaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarista minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija mulejmija kien birkinti
inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissimo rina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġener l-weħ kollha u għin id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku norfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan at-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa missirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tidi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulejn mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebatax bejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dir marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' dosija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Seħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għati l-inna għaddija tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni ta' nimqazza glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħollarina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju
irrażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, li l-Alla fdalek li l-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missiela lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani, Itlob għalina. San Carlo Borromeo, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reħħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlug glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Ġusepp arus kassismu tagħha, imbirek Alla flanċi qaddisin kollha tiegħu.